Fl-aħħar 4 xhur, it-traffiku tal-passiġġieri li għadda mill-mitjar Malti kien kważi 4 darbiet aktar minn dak tas-sena li għaddiet. Ċifri pubblikati fuq thejournal.mt juru li n-numru ta' passiġġieri li għaddew mill-ajruport bejn April u Lulju ta' din is-sena huma kważi l-istess bħan-numri osservati bejn April u Ottubru tas-sena l-oħra. Minkejja ċertu restrizzjonijiet bħall-għeluq tal-iskejjel tal-lingwi u l-bżonn li jkollok ċertifikat tal-vaċċin biex tidħol f'Malta, Lulju ta' din is-sena kien l-aqwa xahar għall-Ajruport Internazzjonali ta' Malta sa minn frar tal-2019 li kien l-aħħar xahar qabel il-pandemija. F'Awwissu tas-sena l-oħra li kien l-aqwa xahar għat-turiżmu għas-sena 2020, il-movimenti fl-ajruport qabżu il-252,000. Ix-xahar li għadda, l-aqwa xahar għal din is-sena sa issa, in-numru ta' persuni li għaddew mill-ajruport qabeż 311,000. L-ewwel indikazzjonijiet għax-xahar li ninsabu fih ukoll jidhru pożittivi, hekk kif l-ajruplani kienu aktar minn 70% mimlijin bħala medja. Dan jista' jfisser li l-attività f'Awwissu kienet saħansitra aħjar minn dik ta' Lulju. Ir-rapport ta' thejournal.mt li analizza ċifri fis-settur turistiku qabel il-pandemija fl-eqel ta' restrizzjonijiet u issa li qbadna triq għan-normalità anke permezz tal-vaċċin qed ibassar iż-żieda ta' 20% fuq is-sena l-oħra fejn jidħol il-moviment tal-passiġġieri fl-ajruport. Dan jindika li triq ta' rkupru f'dan is-settur tant kruċjali għal pajjiżna qabdet sew.